L'aħwa. Bidu nħorġu b'video biex nġellu l-laboristi u votawna. Mux li kopjawom, kol ma għamil mawma. Imma tani t-tkun realistika. In bis-serjetà, binti! Tlek li bis-serjetà! Aħna laboristi u gburin! Jiexi z***** importani! X'importak? Ma li tħaq***** lajtom dal-weekend jew! Ra ma tkellimni xek qoddim it-tifla ta' xna vadek ti Ux-xanajga fejn jihdu Biex tkun taf, jiena, orrajt, ħan nifvota l-futur fis-sot, jgħal. Kollok. Aħna dejjem il-familja l-ewwel imbagħad ħadd ieħor! U għan-nazzjonalisti, il-pajjiż l-ewwel biex tkun taf, ba! U inti ttajdi li dak mhumiex erba' korrott imġid minn Oh man, baxxulu naqas sa toħ vibe, man. Orrajt, baqara min issa ngħidlu ma' perfetti. Imma minħabba fihom, ftaħftat il-ħanut ta' dwifer u grazzi għal-ħanut ta' dwifer nista' nitmarri ħanna. Mhux billi ta' single mothers mela jiena nasal sal-ħar ta' xar bil-flus ta' single mothers. Ew, ħaġoħra, kieku marranġaw xi toro, orrajt, kieku denzil, ma kienx jista' joqgħod idella il-glanza l-għol hemm. Dak il-biċċa spoiler Lando. Naqqas irid nemmen widnejja, kieku jisimak minn tof! Sapa. Is-sapa jien x**a xi minn tof! Ora kif titkellem xi riżjen! Kollu torta dak il-ħaqqal! Ħarda speaker! Framework! Fi Penguin! U Beethoven! Ejtlu sor il-Perit! Sorry, ħan nivvota nazzjon! Oh guys, ħan nivvota ID, jena?